il-ġimgħa tal-31 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 16, versi minn 1 sa 8. F'dak iż-żmien Ġesu qal ukoll lid-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel qani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu u qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek, għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu u bejn ruħu qal: issa x'ser nagħmel? La darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Imur nażaq ma niflaħx, nittallab nistħi. Naf x'nagħmel, ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib lil ħaddieħor li jilqani għandu. U wieħed bagħat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. 100 barmil żejt, wieġbu dak. Oħroġ il-karta tiegħek, qallu l-amministratur. Oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih: u int, kemm għandek tagħtih? 100 xkora qamħ, wieġbu. Qallu: oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sid faħru lil dak l-amministratur ħażin talli ħadem brasu. Għaxu li din id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minnu li id-dawl ma minnu tal-qatta tagħhom. Il-kelma tal-mulej tifħir li l-Kristu. Kif tista' persuna ħażina tagħti eżempju tajjeb? X'inhu il-punt tal-parabola ta' Ġesu? L-attenzjoni ta' Ġesu hawn imitfuha fuq xi ħaġa aktar importanti minn kriżi finanzjarja. L-interess tiegħu hu li aħna nevitaw kriżi spiritwali permezz tal-eżistenza tal-fidi u l-arfien fl-affarijiet ta' Alla. Li kieku l-insara kellhom jużaw l-ammont ta' enerġija għall-affarijiet spiritwali li għandhom konsegwenzi eterni, bl-istess mod li bih jaħlu l-enerġija għall-affarijiet tad-dinja li għandhom konsegwenzi temporali, allura ikunu f'qagħda ħafna aħjar kemm f'din il-ħajja kif ukoll fi-żmien li ġej. Il-ġid vera jikkonsisti mhux f'dak li nżommu għalina nfusna, imma f'dak li nagħtu. L-affarijiet li għandna iġorru magħhom responsabbiltajiet kbar. Il-mulej jistenna minna li nusawhom b'mod onest u b'responsabbiltà u li npoġġuhom għas-servizz tiegħu u tal-oħrajn. Aħna għaddejja ta' Alla u kull manna huwa tiegħu. U jistenna minna li nagħmlu qlieħ tajjeb u spiritwali minn dak li jagħtina. Alla iħobb il-ġenerożità u jagħti bil-libertà lil dawk li jaqsmu l-lotjiet tiegħu mal-oħrajn. Ġesu jagħmilha ċara li qlubna jridu jkunu marbuta bil-imħabba ta' Alla. Jekk le, dawn jintrebħu bil-imħabba lejn xi ħaġa oħra. U qalbek biex qed tintrebaħ? Qed tħallija tintrebaħ mill-imħabba ta' Alla? Mulej, kull mandi u don tiegħek. Għamel inħobbok b'libertà u b'ġenerożità
b'dak kollu li għandi għad-dispożizzjoni tiegħi. Għenni nkun għaqli u għaddej fidil fi żmieni. Maħbuba Marija, Om ħelwa tiegħi, fuq l-eżempju tiegħek u ta' tant qaddisin, għarrafni li kull mandi ingħatali minn Alla. Eħlisni minn reba u milli nattakka qalbi mal-ġid materjali u għallimni nkun ġenerus mal-oħrajn, mod speċjali ma' dawk fil-bżonn u li naħdem bla qiegħda għat-tixrid tal-Evanġelju. Amen.